right, glory, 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 glory. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin, familja River of Love mafruċa madwar Malta u Għawdex, il-lejla qabdu il-nota u naqbel mal-għaddej tal-mulej raġel talla li kanna fostna. Please idraw ħudu noti. Idraw ħudu noti. Idraw mux tisimaw bis jaħasra. Idraw ġibu notebook u ikdbu noti. Amen. Għalix titalmu iktar, jizzom iktar ġofik dak li inti tisma' jinżamm iktar. U jisir iktar ħajja li, kumbat tista' tgħaddih wara u terġa' tirrifriskaħ, terġa' tixtarru għal dawk li intom ma kontux magħna dan il-weekend li għadda, inkluż dawk li kontu magħna. Please, minn qalbi qed ngħidilkom, mur għamel li kien nifsek pjaċir għal ħajtek, mur isma' dak il-messaġġi. U bħalma qal il-bnidem talla stess, mhux darba smoħħhom, għax jekk titbirkek l-ewwel darba mela ħajbikek iktar it-tieni darba u ħajbikek iktar it-tielet darba. Morru jisimgħuhom. Ningrazzja Alla għal dan ir-raġel bħalissa qiegħed ġewwa l-Kolombja u ningrazzja Alla u aħna onorati. Number one jiena onorat bħala Gordon John Manchè li kkuntattjawna u ġewwanna. U number two, intom ma tafux kemm intom onorati. Intom onorati bħala Knisja River of Love. U għal dawk kollha li rċevu u semgħu il-kelma u jgħixu Malta, onorati li dan ir-raġel Alla oġbu jibgħat dan ir-raġel f'pajjiżna. Ħammen jekk inti tirċievi profeta Alla, l-Iskrittura tgħidlek tirċievi xejdula bil-Malti? Il-ħlas ta' profeta. Jekk inti tirċievi postlu, tirċievi ħlas jew mhux ħlas imma mhux payment, premju il-benefiċċji li jġib id-dilka ta' dak l-uffiċċju miegħu. Sewwa, alleluja. Jiena għalija m'għandix problema issejjaħ li Gordon, mhux problema, tista' tgħid li ħmar Alla, mhux ħanu għalija. Sewwa, ma meta inti tirċievi persuna skont l-uffiċċju li huwa fih, inti minn dak ħad tirċievi l-barka tiegħek, mhux mill-ġisem. Mux mill-ġisem, minn dilka li Alla jkun tefa' fuq. Għax meta tonora l-uffiċċju da dak li jkun, li Alla jkun dilku fih, u iktar jekk ikun qed jopera sew f'ordni. Dar raġel jopera f'ordni. Infatti laqas jista' jissejjaħ apostlu jekk ma jkun f'diżordni, għax apostlu jrid jiġi mibgħut, mhux ġast qabad u telaq. Inkella tkisser il-propja kelma li xissejħ apostlu, il-kelma apostlu tfisser sent one. Mhux just went one. Or a wet one. Anyway, that is for no extra charge. Issa nibdew il-messaġġ. Kulħadd jitlob miegħi. Halleluja, kulħadd jitlob miegħi minn qalba, jgħidlu missi qadis. Grazzi li qed kabbarni, tallimni u titrasformani. Grazzi li l-kelma tiegħek qed taħdem fija kuljum. Grazzi tal-ħnina kbira u l-paċenza kbira li inti turi miegħi. Mula jkompli għallimni. U minn qalbi nitolbok. Għatini qalb li tħobb u trid titgħallem. Give me a teachable heart. Spiritu Santu, tkellem inti. Minn fomm illum u ibni il-Knisja tiegħek sewwa hawnhekk lokali u kol nazzjonali f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru f'passaġġ. Ħammorru passaġġi li xogħod minnkom ħakunu mhux daqshekk familjari llum. Imma ħanibdew mill-Iskrittura li naħseb hija waħda mill-iktar familjari l-ewwel li hija Ġwanni 14. Ġwanni 14. U hemm raġuni li ħanibda minnha, il-ġimgħa l-oħra tkellim fuq il-ġustifikazzjoni bil-grazzja u ħankompli nellem fuq għablajnuna Alla, imma llum nixtieq nitkellem fuq għaliex in-nies jiġu mqarrqa. U għaliex inkluż il-Kristjani jiġu mqarrqa. Għaliex in-nies jiġu mqarrqa. Naħseb b'mod ġenerali l-maġġoranza tal-Kristjani naħseb minnu Kristjan ġenwin, ħanidu jafu għaliex in-nies b'mod ġenerali jiġu mqarrqa, allura ħanibda mill-basics. Għandi 5 punti maġġuri ħanibda minnha.
u nagħmluha. Minn bagħad ħanara u fejn tiftħu widnejkom sew iktar intom għaliex il-Kristjani jiġu mqarqa. Il-Kristjani wkoll jistgħu jiġu mqarqa. In-nies Alla wkoll jistgħu jiġu mqarqa. Li tfisser li inti midluk ma jfissirx li inti għandek il-garanzija ma tistax tiġi imqarraq. Okay? Halleluja. Grazzi Ġesu. Nfakkarkom li d-dilka fuqek mhix għalik. Id-dilka fuqek mhix għalik. Id-dilka fuqek hija għal kumplament ta' ġisem għalik, ta' Kristu. Jiġifieri jista' jkollok id-doni xorta jaħdmu, is-sejħa xorta taħdem, imminti xorta tiġi żvijat. U jekk tiġi żvijat tista' tkun tispiċċa tiżvija ħadd ieħor bħal miegħek, bħalma kważi dejjem jiġri. Okay. Ġwanni 14 vers 6 skrittura li suppost intkom tafuha bl-amen. U Ġesu weġeb lid-dixxipli tiegħu. Jien huwa t-triq. Jien huwa l-verità. U jien hu l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi, vers 6. Dil-iskrittura weħida mod ġenerali issa għal kull min jeżisti u jgħix din id-dinja, u trid ikun jgħix u qatt jgħix fid-dinja, jekk inti titisqi bit-triq bil-fors trid tmur għand Ġesu. Il-pija m'intix ħassib it-triq. Jekk inti trid tissib il-verità, trid tmur bil-fors għand Ġesu. U jekk inti trid tissib il-ħajja, u l-ħajja bil-kotra u l-ħajja eterna, bil-fors tmur għand Ġesu. Għaliex apparti minn Ġesu, m'hemmx ħajja, hemm biss eżistenza. Apparti minn Ġesu, m'hemmx triq, hemm telfin. Apparti minn Ġesu, m'hemmx verità, ngħixu f'dinja ta' gideb u Mela kull min m'għandux il-Ġesu, kull min għadek m'intix imwieled minn ġdid, kull min għadek m'intix salvat, kull min inti għadek just religious imma m'għandekx relazzjoni ma' Kristu, tħares imkien iktar lejn imkien. Bil-fors trid tibda b'Ġesu. Bil-fors. Naf li qed ngħid dak li qed nassumi u nispera li huwa bażiku għalina. Imma dik hija l-bażiku. Dak huwa l-pedament. Ħafna min nies fil-ħajja jiġru l-hawn u l-in għand nies differenti, professjonisti, tobba, mediċina, psikologi, psikjatri, nies, mhux għax qed ngħidlek li dawn maħżina per se, però mingħajr Ġesu mhumiex ir-responsa. Nies li jmorru għand psychics jaqrawlhom il-futur biex isiru jafu l-futur, biex isiru jafu x'hemm lest għalihom. Għal dawk li intom tmorru għand is-psychics, ħanħabbrilkom il-futur issa stess. Ara ġejja u mhu ħaniċċarġjakom laqqas penny wieħed. Għal dawk kollha li intom tfittxu l-mediums u anka l-extra larges. U ċertu mediums ġew Malta vera extra large, ġifieri. Ma nafx għaliex jgħidulhom mediums mhux fair. Ma insomma, dik xi ħaġa oħra. Sewwa? Għal dawk li jfittxu l-mediums, għal dawk li jfittxu s-psychics, għal dawk li jfittxu x-xorti biex ikunu jafu x'inhu ġej jew x'inhu minu l-girlfriend u minu l-boyfriend, jew ir-raġel jekk telaqnix, jew il-mara telqitnix, jew nkella biex nitfa' saħħtew xi magħmul fuq il-kunjata jew il-kunjata fuq jew il-bosta xogħol, ħanħabbarlek il-futur issa u nista' ngħidlek 1000% hekk ħajseħħ. Inti sejjer fl-abbisti tal-infern. U qed tattira ruxmata xjaten u demonji fuq ħajtek. 1000%. Peress li qed tisma' dan il-messaġġ, għad baqalek it-tama biex tbiddel ir-rotta. Ir-rotta jisimha, it-triq jisimha, il-verità jisimha, il-ħajja vera jisimha, isem wieħed.
Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja, gloria al Mulej. Mela, min qed u nispera li ħafna jisimgħu f'Malta. Għaliex anke għandna bosta insara u xi kultant mhux kattolċi biss, anke forsi xi kultant imorru knies differenti oħra jew għaqdiet oħrajn. U xorta jfittxu il-mediums. Ħanejlkom aħwa. Jekk inti tgħid li inti Kristjan, jew Nisrani, li by the way għal dak li ma kontux tafu, ġilietta fil-passat imma ħanfakkarkom dak li qatt ma smajtuha. Kristjan u Nisrani tfisser eżattament l-istess. Kristjan hija bil-Latin u bil-Grik u Nisrani hija bil-Semitiku bil-Arabi. Simple as that. Wieħed ġejja minn Kristos u li ġejja minn Nazarin. Nisrani. Qed tirreferi għall-istess persuna. Xi żidilhom wara, mhux bil-fors dejjem jirreferi għall-istess persuna. Sewwa, għax għandek Kristjani Battisti, Kristjani Ortodossi, Kristjani Kattoliċi Romani, Kristjani Luterani, Kristjani Anglikani. Il-titlu ta' wara ma tantx jagħmel differenza l-importanti l-essenzjal huwa li inti kollok relazzjoni ma' Ġesu u tkun taf il-Ġesu. U għalkemm da li qed ngħid bħalissa huwa bażiku u importanti nfakkarkom li dan huwa pjattaforma mhux intom biss tisimgħu jisewwa ħafna madwar Malta. Infatti bħalma tafu, ħabba t-televiżjoni dal-messaġġ qed jidher fuq it-televiżjoni. Allura ħafna jisimgħu dal-kliem li forsi intom tieħduh for granted imma ħafna ma jaħdux for granted. Għalik forsi ħalib imma l-ħadd ieħor għadhom kemm ġiet preżentata għadma għax jiridu jirrealizzaw li jekk jkomplu f'din it-triq ħajintilfu. Okay? Mela, number one, ifqu minn dawn l-affarijiet u dur lejn Ġesu Kristu u itlob maħfra u mhux biss talba tal-indiema, tajjeb, imma trid tinħeles. Trid tinħeles minn dawn l-ispiriti u demoni u spiriti mniġsa li inti ġibt fuq ħajtek. Okay? Hemm iktar tal-infuq u dan u hemm ħafna tal-infuq il-YouTube fuq iċ-channel tagħna morru simgħuhom. Imma jekk inti tikkuntattja mediums, psychics, jew nkella xi setet oħra bħal satanizmu, jew luciferianizmu, jew nkella x'daw jaħsbu, ħafna minnhom jaħsbu li dawn huma tajbin, ta' believe it or not jaħsbu li ma tajbin. Intom kontu tafu li jaħsbu li ma tajbin, li ma jagħmlu xejn ħażin. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek tiċċassawx li anka Luċifru jidher bħal anġlu ta' dawl, mhux anġlu ta' dlam. Mela trid tiddixxerni x'tib ta' dawl issa. Tifhmuh? Jiġifieri toħduhomx for granted dawn l-affarijiet, ħankomplu. Mela jekk inti għadek qed tiġri, xi wħud fl-insara jiġru għand Ġuda San Ġuda Teddew, għand il-Papa Pawlu Ġwanni II u whatever, dak li miet u difnuh. Sewwa jew xi Franġisku, jew xi papiet oħra, jew xi qaddisin oħra magħmula minn Ruma. Dan huwa forma ta' divinazzjoni u qed tikkuntatti għall-mejtin li minn cover ta' Genesis għalih letteralment l-aħħar ktieb tal-Apokalissi l-Bibja tgħidlek ma tistax tikkuntatti għall-mejtin. Letteralment tgħidlek. Letteralment Genesis. Letteralment sal-Apokalissi jgħidlek Alla ma tistax tikkuntatti għall-mejtin. Issa, jekk qegħdin l-infern xorta ma tistax tikkuntattihom. U jekk qegħdin il-ġenna xorta waħda ma tistax tikkuntattihom. Dan hemm tagħlim sħiħ fuqu tistgħu tiċċa fuq il-YouTube. Mela għal dawk kollha li s'issadhom barra mill-Knisja, barra mill-poplu tal-Alla, barra mill-patt, I'm sorry. Imma minix sorry, anzi ringrazzjala li tisma' dal-kliem u jalla l-malajtik imqar widna waħda li inti kapaċi tisma'. Sewwa, iqaf fittex lawnu lem għax dak kollu li għandek bżonn ħassibu f'persuna waħda. Dak li għandek bżonn fejqan, ħelsin, tinħeles minn depression, tinħeles minn addiction. Ġesu biss jeħilsek aħwa. Naf li qed ngħidilkom affarijiet li intom ġieli smajtuhom u grazzi Ġesu li smajtuhom. Imma Ġesu biss jeħilsek. Għal dawk li intom tmorru programmi biex intom tinħelsu mill-addiction, turru n-nies naf, grazzi mulej għal daw il-programmi li jeżistu, imma inti taf xettejt, jisek xi ħadd qed jereq u inti għamiltlu stick.
bl-istikt kollox ħajjer. U nies li marru bosta programmi biex jippruvaw jinħelsu minn addictions ta' droga, il-biċċa l-kbira minnhom li jinnaf jerġgħu imorru lura fid-droga. Għaliex dak li għamel il-bniedem huwa temporanju, dak li għadem biss Kristu huwa eternu jibqa' dejjem. U nies li jinħelsu mid-droga u kienu kull programm li jeżisti f'Malta naf bosta u nħelsu għax ġew River of Love u ntaqgħu ma' Kristu Ġesu ħaj. Simple as that. Dik hija l-verità. Għandek kull dritt tirriġetta jekk trid. Imma dik hija l-verità. Amen. U dak li joffrilek Ġesu ma fihx side effects, ma fihx withdrawals. Għax once li Ġesu jeħilsek tassew. Amen. Halleluja. Mela dik waħda mir raġunijiet maġġuri għatu ċabxiba kbira lil Ġesu. Dik hija waħda mir raġunijiet number 1 għaliex ħafna huma mqarqa. Morru f'Mattew 7 minn vers 24. Vers 24. Skrittura li wkoll li għandha tkun familjari. Mela, Ġesu qed jgħid dak klim Ġesu. Għalhekk kull min jisma' dan klimi u jagħmel mhux ġast jisimgħu li qiegħed ngħid jien isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Mela jekk inti tittibni darek fuq is-sod u fuq is-sikur, tittibni darek fuq kliem Ġesu li Ġesu kliemu jgħidu il-blat. Nizlet ix-xita ġew il-widin, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġarfitx għax kella is-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan klimi u kull min qed jisimgħu ġifieri dan jgħid għalik bħalissa u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ. Ara kif jara l-mulej lil dawk li jisimgħu u ma jwettquhx kif jisimgħu u ma jaġixxux fuq. Alla nnifsu jgħidlek inti blaħ. Li bnejt darek fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widin u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Eżis aħwa? Hawnhekk anke issa Kristjani jiġu inklużi. Hawnhekk issa waħda mir-raġunijiet prinċipali għaliex ħafna Kristjani inkluż Kristjani. U tista' tmur Knisja Evanġelika, tista' tmur Knisja Battista, Pentekostali, Karizmatika. Jekk inti ma tibnix fuq il-kelma tal-Alla, tiġġarraf 100%. Waqt li għandek bosta kattolċi li jibnu darhom fuq it-tradizzjonijiet, il-qaddisin, mux għax tara l-eżempju tal-qaddisin, li tara l-eżempju ta' qaddis, jekk meċa wara Kristu tajjeb li segwi l-eżempju tiegħu. Ma mux titlob li l-jom kella isir il-patron ta' ħajtek, dik hija idolatrija u l-Bibja tejsejħilha adulteru spirituali. Ok? Għodu attenti. Imma hawnhekk il-Kristjani wkoll jidħlu issa. Għax inti għandek Kristjani minflok jibnu fuq il-kelma, jibnu fuq il-karizmi. Għodu attenti. Issa din il-Knisja hija Knisja Kristjana Apostolika. Jiġifieri hawnhekk nirringrazzja Alla nemmnu fil-karizmi kollha fid-9 doni tal-Ispiritu Santu, fil-5 ministeri governattivi apostoliċi, profeta, apostlu, profeta, evangelist, raj u għallim, apparti li wkoll fil-Knisja fi dan il-Knisja mbagħad hemm dawk li jgħidulhom xjuħ, elders u djakni u ministeri tal-għajnuniet. Dawk kollha nemmnu fuqhom, narawhom u nħadnuhom. Però imkien ma Alla jgħidlek biex tibni fuqhom, tibni fuq il-kelma tal-Alla. Tinsiex li inti meta timxi wara bniedem jew moviment, Alla juża n-nies, Alla juża l-movimenti, imma l-infallibbli mhux il-bniedem, l-infallibbli huwa l-kelma, l-infallibbli huwa Kristu. Amen. Jekk jiena
kont nammira predikatur partikolari f'daqqa waħda żvija, ma tlif xejn mill-Kristjaniżmu tiegħi, xina ħajti ma kienx mibnija fuqu. Kienet mibnija fuq il-kelma. Ma spiċċax il-Kristjaniżmu tiegħi. Għandek bosta Kristjani tinduna li mhux qed jibnu fuq il-kelma għax waqa' predikatur, jew nkella żbalja predikatur, jew ankella dak il-predikur spiċċa u miet, nażik, tarhom bla knisja, ma bla xirka, ma inti fuq kont qed tibni. Ħanejlek Alla jippermettihom dawn l-affarijiet biex actually jisponilek qalbek, taf. Jisponilek biex inti tkun taf li l-Kristjaniżmu tiegħek huwa tal-Mickey Mouse. Mux mibni fuq il-blata eterna. Jiena jekk jiġi jgħidu li żbalja l-pastor tiegħi. Number one, jiddispeċini, mela jiddispeċix. Nispera li jkun verità għax Alla hija bla doċċa fid-dinja. Sewwa imma qas ikun jkun verità. Number one x'ħan nagħmel nitlob għalih, jew nitlob għalija, jew nitlob għalihom. Sewwa. U niftakar li huwa bniedem bħal kulħadd. Imma ma jfissirx dak li qed jippredka huwa ħażin jekk qed jippredka l-kelma. Għanti fem, għax il-kelma, inti mal-kelma kontabli mux mal-bnidem. Għanti fem? Sawa, da bħal ma inti ġili ħopnej da jena, inti meta tmur restorant, ma tuqax tiċċekkja ix-xef jekk hux poġġutu vera. Isma inti miżżewweġ ħi, inti żżewweġ fi knisja jew bir-reġistru. Mela jekk inti poġġut mal-girlfriend le mhux ħaniġi nkolawta. Inti l-ewwel li kelli kun tajjeb biex vera. Sawa, meta tirkeb l-ajruplan, inti taf jekk hux giddib, jew nkella jenna forsi f'xi reliġjon pagana is-sewwieq tal-ajruplan. Ġieli toqgħod taħsbuhom dawn l-affarijiet enta? Taħseb li kollha jkunu Kristjani u midlu kab biż-żejt tal-Ispirtu Santu kull min itajjer l-ajruplani? Ma toqgħodx iċċekkja isma' ħej, pilota, isma' inti mwieled minn ġdid. Inti tal-born again? Ma tagħmilx hekk, hux vera. Inti l-aqwa li jisuq tajjeb u jwaslek għawiżij. Sewwa? U meta titleb katallinja, meta titleb taksi, jekk taqbadx kumpanija minn daw tal-apps biex ma nsammix ismijiet. Inti ma toqgħodx iċċekkja x'moralità għandu dal-raġel jew dil-mara. Inti fhem? Jiġifieri għalhekk meta tara bniedem jiġġarraf jalla ma jiġġarraf qatt, imma dik mhix ir-realtà. Inti ma tiġġarrafx int. Kristjani li għax xi ħaġa ma qablux u għax moġbithom jew rafsilhom il-kallu, tużana jeżistu, mhux tużana, tużana fuq tużana fuq tużana fuq tużana fuq tużana times. Sewwa? Għaliex? Għaliex minflok bnew fuq il-kelma, bnew fuq il-bniedem. Jiena xi kultant ngħid Alla iħallihom apposta ċertu nies jiġu ddiżappuntati biex jarbilhom qalbhom ħalli jaraw fejn il-Kristjaniżmu issa. Amen? Mela eżis Kristjani, jekk inti ma tibniex fuq il-kelma, żgur qed ngħidlek, għada pjetada, sooner or later you will be deceived. For sure. Taf kemm hawn Kristjani li huma offenduti? Taf li l-Bibja tgħidlek jekk inti offendut tiġi mqarraq? Il-fatt li inti żammejt offense, inti tpoġġilek innifsek tiġa suscettibbli biex inti tibla l-gideb u tkun mqarraq u tibda temmen il-gideb tiegħek stess. Morru fis-Salm 119, skrittura li inħobba ħafna u dan il-weekend ġiet użata. Salmi 119, 119. Huwa salm l-itwal salm u l-itwal kapitlu fil-Bibja. U vers 89. Bil-Ingliż nippreferija, ma jimportax bil-Malti. 89. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek imwafqa fis-sod fis-smewid. Forever, O Lord, thy word is established in the heavens. Jekk inti ma tiġkun ix-xejkjat, ma kull ħaġa, ma kull news li tisma' tajjeb u ħażin, tibni fuq il-kelma talla. Dik biss ma tinbedel qatt. U dik biss ma tinbedel qatt għaliex Ġesu u l-kelma huwa ħaġa waħda tafu.
Jekk tinbidel il-kelma, jinbidel Ġesu. Jekk jinbidel Ġesu, jinbidel il-kelma. Għax Ġesu u kelma huma ħaġa waħda. Qed tibni fuq il-kelma. L-Iskrittura tgħallem li min jibni ħajtu fuq il-kelma ma jiġix offendut, ma jitfixkilx ġifieri. Min jibni fuq il-kelma ma jitfixkilx. Għantikom eżempju. Aħna dal-weekend kellna raġel talla u jiena personali fih ma rajt assolutament xejn ħażin. Erħejlu li kieku mhux ħanqod ngħidilkom sewwa ma kunx qed nimxi fl-etika. Imma għajna mill-mod dalla ħares qatt, il-mulej żomm idejh fuq li qatt ma jiġrilu, ma mill-mod jagħmel xi paprata da. Għasa dak kollu li jagħmel kollu jintrema għax xejn, dak jibqa' midluk sal-ġurnata li Alla jsejjaħlu taf. Mela aħna xejn ngħidu li aħna Kristjani u nemmnu t-testamenti ġdid li d-doni u s-sejħiet Alla ma jgħodhomx lura. Aħna mhux fit-testament il-qadim ngħixu da, aħna f'paġġ ġdid qed ngħixu. Għalhekk inti u jiena rridu nagħtu rendokont għaddilka u għall-ministeri u għal dak li Alla fdallek, anke jekk tagħmel paprata minnhom trid tagħti rendokont għalihom. U nukli tiġi tgħid le ħani qafaw ta' xbajt għajjed fil-ministeru ta' flak. Għal dak trid rendekont. Amen. Qed ngħidilkom hekk għax ġieli rajt nies jiena mhux f'Malta, għax Malta jeżistu wkoll. Imma fl-Amerika kien hemm predikatur famużissimu kellu knisja vera tal-ġen. Wara ftit beda jinbidel id-dottrina tiegħu, beda jippredika l-universalizmu. U kien raġel vera kbir fil-mulej. Beda jgħallem l-universalizmu li kulħadd huwa salvat. Fl-istess kamp li jiena u inti llum fih, pentekostali, karizmatiċi, knisja kbira ġewwa tal-Oklahoma. Ġieli mort il-konferenzi tiegħu. Żvija. U ma semax iktar minn nies li kien hemm fuqu. Ma semax minnhom. Jekk ngħidilkom ismu tkunu tafu żgur minnu. Imma dak li għamel qabel allura ma jgħodx. Tajjeb kien. Jekk tara l-konferenzi antiki ħadet birek żgur. Għax il-kelma hija eterna. Imma żvija. Żvija. Għaw minn żvija u reġa' ġi lura, grazzi Ġesu, reġa' ġi restawrat. Mhux anka Pietru żvija. Intom kontu tafu li Pietru żvija? Intom kontu tafu li Pietru żvija? Eżis kattolġi, kontu tafu li dak li intom tgħidu l-Papa tal-Knisja Kattolika Romana żvija fil-bidu. U mhux qabel ta' ma rċieva l-Ispiritu Santu, wara li rċieva l-Ispiritu Santu tkellem bil-lingwi bil-qawwa u fejn ma' dan-nies. Żvija tafu. U Pawlu l-Apostlu kellu jiddixxiplinah, imma mokka ma' apostlu ma' apostlu, mhux naġa ma' apostlu. Għaxaw ċertu naċ jaħsbu li ħammur nekkoraġil dak l-apostlu, ħammur nekkoraġil dak il-profeta. Anka fuq rigward ta' anka fil-ġenna, dejjem xi ħadd fuqek jikkoreġi dak taħtek. Alla mhux ħajbad xi anġlu fil-kategorija inżal mill-arkanġlu biex jikkoreġi l-arkanġlu u l-sarafi. Hemm ġerarkija. Mela le, u jiena wkoll qed niġi korreġut fejn hemm bżonn. Ma min xi ħadd fuqi. Jew almenu mill-assess tal-livell tiegħi. Ma mhux xi min xi naġa. Iktar jkun xi jew Moza jew xi lupu li besta naġa aktar u aktar. Sewwa. Anyway, jiġifieri għal hemm ordni. Da bħal meta inti ma tistax taqbad iċ-ċanfar missier meta inti m'intix missier jista' jkellem ma' missier. Tifhem? Mhux ħadmur inti iċ-ċanfar il-missierek. Missieru jkellem il-missierek, jew l-ommok, jew l-omma hemm ġerarkija, hemm rispett, hemm boundaries. Anyway, dik xi ħaġa oħra ma tajjeb li tkunu tafuha. Amen. Jiġifieri Pietru għall-mument żvija, iva, tista' tmorru taqrawha f'Galatin kapitlu 2. Żvija mid-dottrina da dak li huwa tant importanti u ċentrali u fondamentali għall-Kristjaneżmu. Righteousness by faith in Christ alone. Neħħi dik u neħħi l-Kristjaneżmu da sej. Dan. Li inti magħmul ġustifikat permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu biss, bil-fidi, biss. Neħħi dik u da sej il-Kristjaneżmu ja.
F'dottrina maġġura ġifieri, prinċipali żvija Pietru, temporanjament ningrazzja l-Alla. Alleluja, grazzi Ġesu. Amen. Amen. Imma għaliex? Għaliex żvija Pietru? Pietru żvija għax ovvjament ir-raġuni li beda jgħallem reġa' irid jiġi ċirkonċiżu jżomm il-liġi ta' Mosè għax ma żammx mat-talim ta' Kristu mal-blata. Sa Pietru terġgħu tgħid kien kontabli iktar għax kienu jgħid minn dawk it-tlieta li telgħu fuq il-montanja ma' Ġesu fejn kien hemm Elija u Mosè u sema li ħan jgħid issa lil daw isimgħu. Issa lill-libni isma', jiġifieri issa tassew jgħidu fil-profeti imma ngħidilkom jien jgħid il-mulej. Jiġifieri dak li ngħid jien Ġesu huwa ħafna ogħla u iktar importanti minn xejdu l-profeti u mill-liġi. Għalhekk aħna Kristjani tat-Testament Ġdid għax in veru sens għal-kelma Kristjani tat-Testament tal-Qadim ma jeżistux. Kieku nistgħu lut. Amen. Halleluja. Mela Kristjani moħħkom hemm. Kristjani li tħobbu d-doni u l-karizmi moħħkom hemm. Inti kif jista' jkun għandek ċertu nsara f'pajjiżna li jħobbu l-Ispirtu Santu, jħobbu d-doni tal-Ispirtu Santu b'kull rispettu mħabba. Mbagħad tarahom imorru jżebbġu. Liema apostlu tara żebbeġ qalbi tiegħi. Liema Kristu, liema tara jżebbeġ. Intom ma tifhmux tfisser iż-żebbeġ. Iż-żebbeġ jiġifieri noqogħdu nitolbu t-talb ta' treddin u tal-pappagall u nollu 50 darba lil Marija u msidna Ġesu Kristu l-Alla 5 darbit biss. Liema apostlu taraw jagħmel dan. U kif jista' jkun mimlija bl-Ispirtu Santu, jitkellmu bil-lingwi, jitolbu għal-fejqan u jagħmlu dan il-ħmerijiet. Nidejlek għaliex għax ma bnewx fuq il-blata l-kelma, ibnew fuq il-karizmi. U qed tiġi mqarraq u minflok xi kultant l-Ispirtu Santu tittoqgħod attent biex ma tmurx tistieden u tattira spiritu familjari li jaġixxi simili ħafna l-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Talla vera għaddis l-Iskrittura ta' ċara Ġwanni 14. Ġesu jgħid meta jiġi hu jallimkom fuqi jirrevelalkom lili jolli lili. Lili mhux qed ngħid tal-Gordon, ta' ma tmux tifhuni ħażin. Għal Ġesu Kristu. L-Ispirtu Santu jolli l-Ġesu. L-Ispirtu Santu jirrevelalek Ġesu. Kull rispett, mhux il-Marija, jew il-San Ġuda Teddew, jew il-Papa. Aħna, jew maħniex. Għaliex? Allura għaliex ma bnewx fuq il-blata. Issa l-affarijiet mhux ħajkunu daqshekk kovji, imma fi gnejjes bħal tagħna, min jaqraq ukoll iva. Għax minflok bdew fuq il-blata, bnew fuq il-karizmi, karizmi ta' viżjoni, karizmi ta' kelma fuq Facebook, jew profesija li xi ħadd bat minn barra minn Malta li ma jafekx minn Adam. U bnejt fuq karizma, bnejt fuq profesija, hekk imsejjaħ int biex tibni fuq profesija. Ħantikom twissija għal min għandhom qarwedna waħda biss. U l-lum ħajitkellem bħala profeta u apostolu dan il-pajjiż. Jekk intom qed tagħmlu hekk qed tiżvija inti u qed tiżvija għax ma ta' nies li qed isegwuk. 100% ngħidlek b'awtorità fi Kristu Ġesu. U hawn nies f'dan il-kamp hekk imsejjaħ Kristjan karizmatiku Pentekostali li qed jibnu ministeri fuq profeziji. U mbagħad meta saqsihom li jiena saqsejthom tieni eżempju bibliku dak li qed tagħmel. Ma setgħux isibuha. You're in trouble, baby. You are deceived on purpose. Inta tiġi mqarraq biskop. Għax qed jiftħulek għajnejk, tiġa kellek bosta twissijiet ta' nies li jħobbuk ikunu madwarek, ma xorta ddas rasek u biss qalbek. U xorta titbażżomma dik il-profesija. Avolja għandek rixma ta' warnings. Għax tmur kontra l-prinċipji bibliċi ta' Kristu. Tal-kelma. Dik iku jidillek Ġesu lilek. U jgħidlek xi ħaġa li inti tinnota di qed tikkondidixxi l-Bibja x'ħad tagħmel? Għajdli x'ħad tagħmel? Tob dik kieku dak il-Ġesu li dellek? Hawn xi minnkom id-dera minnhom xerti.
għajdli, jekk jidillek xidera ta' Ġesu, u jgħidlek jien Ġesu. Number one. Tajba, this is good. Thank you, Holy Spirit. Inta kif taf kif jider Ġesu? Inta kontrajtu, xedar ma tkonnija. Inta kif taf kif jider Ġesu? Jon kella tidillek Marija. Għax diret li Marija. Inta kif taf li Marija dik? Men inti xi darba rajta meta kienet fuq id-dinja? Għaliex deret bħal pittura? Jew bħal santa kif taf li Marija dik? Forsi Lilit. Tafu għal Lilit? Idħol tbeħħ il-ħaxix hawnhekk b'Riżabuġa. Ma nafx hekk qed tifhmuni. Lilit għal dawk li ma kontux tafu huwa spiritu pervers. Jew forsi mara li tissemma f'Ġeremija kapitlu 7 u kapitlu 44 li l-lud bdew jaduraw u tissejjaħ Reġina tas-Sema. U tiġi tgħidlek jien ir-Reġina tas-Sema. U vera l-verità tkun qed tgħidlek kemm inti minn għalek qed tgħidlek għal Marija Ġesu. U inti ma tkunx taf li huwa demonju prinċipal. Mbagħad għalhekk tibda tikol il-ħaxix u titqalleb mal-ħajt u mal-ramel u mbagħad tibda jħereġ ix-xewk minn ħalqek. Sewwa għalhekk imbagħad inti tibda timmanifesta, għalhekk imbagħad inti tibda tbennen il-bambin u toqgħod tiħħendiljaħ minn ħid. Għaliex għax ir-Reġina tas-Sema li minn għalik hija Marija deritlek u għalek biex tawda minn aħmerijiet biex lilek iġġiblek żuffijiet quddiem Alla. U Alla jgħidlek ħaqek. Taf li Alla jgħidlek? Taf li Alla jgħidlek ħaqek? Eżatt. In ma ħabbejtx il-verità tal-kelma tiegħi. Taf li jista' jgħidilek hekk imsejjaħ Ġesu? Taf li Ġesu, taf li x-xbija ta' Ġesu jista' joħodha fiha Satana? U jgħidlek jien Ġesu, bel inti xi darba rajt il-Ġesu? Inti taf kif jidher Ġesu? Kif ħanarbel jekk hux Ġesu vera jew le? Jekk jiena naqbad pereżempju il-dal-Aziz ibni hawn. Sewwa. Jekk il-barba xejdula. Intawwa li naqra oħra, sewwa faċilment jista' jgħid jidher u jgħid jien Ġesu. U jiena kif nkun naf jekk hux veru Ġesu? Inti ħlem ħass kont l-istampija. Imma nies huma boloħ. Kif taf li hija Marija dik li hom Sida Ġesu Kristu? U x'bata tagħmel lilha? Meta Ġesu skont klimu għalina ħnibadkom l-Ispirtu Santu mhux il-lommi. Sena żgur Alla l-missier batek lilek, żgur Ġesu Kristu batek. Allura dak jekk batek Ġesu, allura kif qatt ma għalinna li ħajbat lilek għax safajna fina Ġesu għalinna ħanibadilkom l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu ħajjolli l-Ġesu Kristu. Mhux biex jolli lilek biex jitolbu lilek. U nikkonsagraw qalbna lilek. This is very fishy. This is very sharky fishy. Tifmu għaliex ħafna jtiġu mqarqa u żvijati u qegħdin fil-periklu tal-abbissi tal-infern. U Kristjani l-istess. Bħal xi wħud, grazzi semmejthom, dawk li jgħidulhom Mormons. Li supposta parsi il-profeta Joseph Smith li dellu Alla l-mistieru dellu Ġesu. U bedew reliġjon oħra u bi ktieb ieħor. U jgħidulhom Kristjani tal-aħħar ta' żminijiet. Okay, Latter Day Saints jgħidulhom. M'għandhomx jaqsmu xejn mal-Kristjaneżmu. Mela inti għax inkellmek fuq Ġesu biex inkun naf li Ġesu qed tkellimni fuqu huwa Ġesu tal-kelma ta' Kristu tal-Bibja, jew Ġesu li inventajt inti l-Amerika, jew il-Ġappun, jew l-Ingilterra, jew Roma. Taf kemm hawn il-Ġesu differenti, taf kemm il-Ġesu hawn differenti. Taf li Pawlu jżwis il-Knisja fil-Korintu t-tieni Korintin kapitlu 13 jżwishom li daw irċevew Ġesu differenti, mela ieħor. Turrunaw. Anka l-Musulmani għandhom Ġesu ieħor. Min għalihom għandhom il-Ġesu tal-Bibja, ma mhux il-Ġesu tal-Bibja għandhom. Aħna nemmnu taf Ġesu il-paċi miegħu, għalfejn għandu l-paċi miegħu, ma għandhom bżonn il-paċi tiegħek, skużi, kull rispett lejk. Taħseb li xoqgħod tgħid il-paċi miegħu għandha sekk għandu bżonn il-paċi tiegħek, skużi, ta' b'kull rispett. Sewwa, x'paċi.
Jekk huwa retarrijiet. Ġesu vera, ma ta' mhux dak li għamilt int. Mhux dak li xi ħadd qallek bih wara 500 sena li bdew jisimgħu bih qatt ma jgħix miegħu. Qatt minnhom ma jgħixu miegħu. Kemm hemm qerq fid-dinja? U l-qerq qed jiżdied. Mhux taf xejn Ġesu jgħidlek li l-biċċa kbira tan-nies qed jintilfu? U li triq tat-telfinija wiesa u ftit isibuha? U għaliex? Għaliex ma ħabbewx il-kelma tal-Alla, ma jħabbewx il-verità. Għalhekk qogħdu attenti intom li intom tgħidu Kristjani, aħna tal-born again, u aħna evangelical, u aħna Pentecostal, dak li temmen kapaċi tibbekkjah bil-kelma qaddisa tal-Alla mill-inqas tliet skritturi u l-kunċett irid ikun ċar fit-Testament il-Ġdid. ċar! Jekk jiena rrid norikom passaġġi mit-Testament tal-Qadim hemm turrun, imma rrid insiba fit-Testament il-Ġdid ikun. Għaliex it-Testament il-Qadim kemm minn darba tilkom huwa d-dell. Aħna maħniex fid-dell, aħna fid-dawl fi Kristu. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Grazzi mulej. Morru fl-ewwel Tessalonkin. U l-Ispirtu tal-Alla qed ikellimkom aħwa. Amen. L-ewwel Tessalonkin. Kapitlu 5. Vers 19. Għaliex, mela, punt wieħed ħafna jintilfu u ma żvijati u mqarrqa għax ma jfittxux il-Ġesu li huwa r-risposta għal kollox. It-tieni, ħafna ma jibnux fuq il-kelma tal-Alla, daw inkluż anke jekk imsejħan Sara jew Kristjani. Ma jibnux fuq il-kelma tal-Alla, allura qed tiġi żvijat, qed tiġi mqarrqa. Number 3. Għax ifittxu il-ħna, vuċijiet barra l-kelma tal-Alla. Kapitlu 5, vers 19. Ixxekklux l-ispirtu. Tmaqdrux il-profezija. Imma ippruvaw u warblu kollox. It-tajjeb żommuh. It-tajjeb żommuh. U fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażin. Mela, isimgħuni intom li tħobbu l-profeziji, anke nħobbu l-profeziji, imma, per eżempju, konna nitkellem ma' dar raġel tal-Alla. Apostol Tommy Arumi. Iċemplulu għandek, do you have a word for me? Darba ċemplit li waħda ta' fissija ta' fil-ħodu. Għalklu, do you have a word for me tal-AS? Go to bed and sleep. Anzi, ma battix il-ħassa l-marsa u għol. Fissija ta' fil-ħodu, ħalajt il-telefon on, u għalkli, pastor, għandek xi kelma mill-mule għalija. Murorot! In Jesus' name! U ta' spizzi saqsu għili, ta' bis-sedat nejlek. Pastor, għandek, apostil, għandek xi kelma għalija. Għandek Bibja sħiħa klim tal-Alla, mux bizzejiet! Bżonn il-kelma tiegħi. Għandek turrun 66 ktib klim tal-Alla, mux bizzejiet għalik. Tox fittex il-profesiji, imma jekk jiġu, u meta jiġu, u jkun hemm drabi li jiġu, arbilhom. U biex ħadarbilhom? Kif ħadarbilhom? Ma tantx inħossni tajjeb fuq għadi. It-tifel tiegħi. Għalli ma tantx ġbidni dik il-profesija. Imma jiena naf għaliex ma ġbitux. Mhux għax mhux il-verità, għax believe it or not, anke l-profeta tal-Alla uża l-kliem stess li użaw fid-dar. Għalli le, għalli jiena ma rridx. Għatlu. Mur ġilet mallat, issa, mbafti jemmijom, għara kif għajna xelex tirbaħlu. Għattifem? Ma nafx, jina nifmu. Għax missiru ma tal-mule għalli ħansieħlek għal-ministeru, l-ewel reaction tijek, no way in Jesus' name. Ma taċħat għalli ħajkollu knisja ġo għaltek, no way, that's the devil, I rebuke that sister. Għakkettila ta' bis-serja ta' nejlek. Ma taċħat għalli inti ħajkollu knisja Malta. Oh no, in Jesus' name, I rebuke that sister. Tilla, that's from the devil. Nfakkarkom li jina ma zilx niġi, jina ġejt mi bawtem differenza totali. M'għandix dispjaċir, minn ħafna bnadi,
Hemm ħafna dbatijiet li taqdil il-mulej, hemm ħafna ferħ ukoll, hemm ħafna premijiet. Ma min ma batix. Jekk għandek xogħol sekolari, mhux xort għandek id-batija tiegħu. Jekk inti tal-lem teacher jew inkella xi taxi driver mhux xort għandu d-batija tiegħu, mhux xort ħassib min jinsultak, min jitlaq mill-karozza jew min tal-linja jew min taxi ħalsek, mhux xort tiffaċċjem dawn l-affarijiet. Di mhix ħaġa ġdida. Għas kemm nintaqa' ma' nies jgħidu li jiena naħdem ċertu xogħol u tex kemm iduni ma jħallsuni, jdumu ma jħallsuni jew ma jħallsunix. Dawn mhux batijiet li min huwa fil-Ministeru biss ibati. Kolħadd ibati għax aħna qegħdin fid-dinja, sakemm aħna fid-dinja Ġesu għalinna intom ħadd baqtu. Simbolizza, imma jekk għandek il-Kristu miegħek hemm differenza. Halleluja. Mela hija ħanagħmel dak li jrid il-mulej. Għax aħjar imbati b'Ġesu miegħi mill-imbati waħdi. Amen. U mhux dejjem imbati ovvjament. Hemm ħafna privileġġi, hemm ħafna ferħ u hemm ħafna barkiet, żgur li hemm mela. Mela Alla ma jafx jieħu sipulidu. Thank you Jesus, grazzi lill-mulej. Mela arbel kull ma tisma. Alla stess jgħidlek arbel kull ma tisma jħassra. Amen. Għaliex għax mhux kull vuċi ġeja minn Alla. Morru fl-ewwel Ġwanni. L-ewwel Ġwanni 4, bravo. Vers 1. Daw il-Kristjani għandhom bżonn jafuhom. Issa, meta aħna jkollna nistalla tidolizzawhomx. Jiena qed ngħidulhom kollha kemm huma, tidolizzawhomx. Għaliex jekk jiżvija xi ħadd minnhom għal għaxqal. Jalla qatta! U ma nixtieq l-ebda wieħed minnhom jiżvija u jekk xi ħadd minnhom żvija, il-mulej jirrestawrhom u nitolbu għalihom. Imma xejn ġdid imma ħajkun xejn ġdid, ilhom jiġru dawn l-affarijiet mill-inqas 2000 sena. U ilhom jiġru fl-umanità kollha. Sewwa. U mhux qed ngħidilkom hekk għax dar raġel tal-żvija, talaqqas xejn, ma rajtu xejn kien jiġifieri anzi nista' ngħidilkom hija waħda mill-iktar kliem rikki li qatt smajt f'ħajti. Sewwa u raġel umli, verament umli. U mhux ma jħossux intitolat. Ma jiġifieri ċertu nies jekk tħosshom jisu dejkeri jisu ċertu entitlement. Xejn. Ningrazzja għalih. Grazzi Borek, tista' ngħidilkom il-profezija li għamiltu jiena stess l-għada ġid realtà. Tiġi għandu żewġ invitations mill-Ewropa. Jiġifieri iżmani. Mill-Italja u anke mill-Polonja. U mor iktar. U ġifieri u għalli biex nżviċċaw nivvjaġġa miegħu. Ma qabel grazzi tal-Alla nivvjaġġa miegħu wkoll. Minix superfli minix kapaċi nitgħallem, mhux minn kulħadd se titgħallem. Amen, avolja żgħar minni imma fil-mulej għandu ħafna xi joffrili, anke lili. Amen, grazzi Ġesu. Vers 1, l-ewwel Ġwanni 4:1. Eżis, mhux lil kull xorta ta' spiriti għandkom temnu, għax l-spiriti stħarġuhom, arbluhom biex taraw kunu ġejjin minn Alla. Għax kienu ħafna profeti folots li ħarġu fid-dinja. L-Ispirtu tal-Alla tarfuh minn dan. Kull spiritu li jistqar lil Ġesu Kristu sar bniedem u minn Alla. U kull spiritu li ma jistqarx li Ġesu mhuwiex minn Alla u dan l-Ispirtu tal-Antikrist li intom smajtu li għandu jiġi. Anzi minn issa stess ġaqijat fid-dinja. Issa, fil-komplement tal-Passat u anke f'kapitlu 2 jitkellem li dawk li jiġħdu li Ġesu Kristu huwa l-Ibn tal-Alla qed jitkellmu bl-Ispirtu tal-Antikrist. Taf xi sejjaħu dak? Islam. Morru ftħulhom għajnejhom il-politikanti dan. Malla waħanin. Ħanejlek, bħalma kont int fl-Amat. Jiena mill-23 sena fil-Amat, minn għalija kont fil-sewwa. Taf meta rajtu d-dawl, meta ftaħt il-bibja qalbi tiegħi. Musulmani jeżis, li Alla jħobb lilkom ħafna. Titu tkun taf fil-verità? Il-Koran stess jgħidilkom morru aqraw il-Bibja, aqraw l-Inġil. U tħallu l-ħadd bellalkom ir-ras bil-labra u jiżvijakom bil-gideb ta' tradizzjoni Islamika bħal hemm tradizzjoni Kattoliċi u tradizzjoni Kristjani u ninsara. Kolħadd għandu tradizzjoni. Imma inti tiżomm mal-kelma tal-Alla. Mela jekk il-Koran tiegħek stess jgħidlek mur aqra l-Inġil, mur aqra l-Vanġelu, mur aqra l-Vanġel ħad tkun taf vera x'qal Ġesu, mhux qalulek li qal Ġesu, mur kun inti vera x'qal Ġesu.
Għamil għalik innifsek, għal ġitti għak li għassess. Għalija ma ħanet lef xej, imma tnejlek u t-wissik. Bimħabba, samelin. Amen? Halleluja. Grazie Ġesu. Mela, għodu attenti. Arbu l-kulħat. Jina ma arbel li, I don't mind. Isma, jek inti tħossu kif fendub ta' xaħat jarblek. I'm sorry, ħanarblek iktar. ħanarblek iktar. Għax inti jisek għandek xi ċib ta' supervja jew superjorità li ħadd m'għandu fid-dinja, kulħadd huwa suġġett tal-iżbal. Kulħadd huwa suġġett li mhux bil-forsi żbaljax bil-fors jisek għax intu maħnu bħal kulħadd. Sewa, mela ma terbilx. Mela xi ħadd jibatlek xi profezija fuq Facebook u inti tispiċċa id-dimonju jaqalak mill-Knisja, mill-Ministeru u mill-iskop ta' Ħabbejtek. U inti tiġi tgħidli imma l-klim profetiku ma jissuperax il-kelma tal-Alla. Int li ma li ma siġraw ħajt ħbat moħħok. Iva jeżistu fil-Kristjaneżmu evangeliku karizmatiku pentekostali, iva jeżistu. Gruppi saħ. U t-attenta xkun għal-poġi li għakin nifsek u ruħak fil-periklu. Serju. Halleluja. Kellem il-poplu dijak mulej, mur fik tibta Zakkarija kapitlu 10. Zakkarija 10 vers 2. Itolbu ix-xita minant il-mulej, meta tkunu qorba fl-aħħar. Il-mulej għamel il-beraq u jagħtihom il-ħalbit tax-xita, il-bniedem li l-ħaxix tar-raba, għax Alla djarhom jgħidu kliem fieraħ, ismgħu ħadi. Alla djarhom daw demoni, jgħidu kliem fieraħ. Dawk li jħabbru kellhom deriet qarrieqa. Ifissru ħolm mhux minnu. U għal xejn ifittxu jifarġu minħabba fekk tferrex bħal merħla il-poplu. Imsieken għax m'għandhomx raj. Għaw xi gruppi Malta naħseb jikkwalifikaw f'din il-vers. U għara ma taħsbux li ħajammettuha ta' għax il-qerq daħal profond. Għalhekk hemm bżonn ħafna talb u sawm. Jekk kien ħmara tal-Alla, vera u ġenwina tal-Alla, irrid nitkellem dak li huwa sewta. U dak li huwa righteous, qaddis, bimħabba u biex dejjem tagħti t-tama. Nerġa' naqraħilkom di vers 2. Għax Alla djarhom jgħidu kliem fieraħ. Dawk li jħabbru kellhom deriet qarrieqa. Di taf li se kollok ħolm qarrieq ma jkunx mill-mulej? Ifissru ħolm mhux minnu u għal xejn ifittxu jifarġu minħabba fekk tferrex għal bħal merħla l-poplu infirex jitferrex imsieken għax m'għandhomx raj u għet isegwu Moza. Passer u attenta x'toffendi li xi nies. Isimgħu sew hija l-kelma tal-mulej. U eħles ruħek mill-periklu. Kun umli, humble pie ma tantx tiswa. Morru fit-tieni Tessaloniki issa. Anzi, qabel morru fi ktib ta' Deuteronomju. Mela, għaliex it-tielet punt ħafna jitqarqu għax jibdew jisimgħu u jiġru wara vuċijiet differenti biex bħalma tgħid l-Iskrittura se narawha flimkien fl-ewwel Timotju u t-tieni Timotju ifittxu vuċijiet biex jgħidulhom dak li jridu jisimgħu. Kristjani dawk ta' mhux tan-nies tad-dinja ta'. Okay?
Mela, Deuteronomju 13. Ara kemm vera jarblek il-mulej u jarbilek qalbek u f'kull ħaġa li tgħaddi minna qalbek qed tiġi ttestjata bħal ma nħobb ngħid. Everything you go through, your heart is being tested. Jekk inti toffendi ruħek għax ngħidlek il-verità, you're being tested even more. Jekk aħna nemmnu xtejt il-kelma, issir taf il-verità u l-verità teħilsek, qed neħilsek. Jekk bniedem jiġi jgħidlek għax jiena nemmen hekk, u jiena nemmen hekk, u għax jiena kelli ħolmu, għax jiena kelli profezija, ibbek jagħmel kelma f'kuntest tad-dawl tat-testament ġdid. Jekk m'intix kapaċi tiġi atturi ċar li inti mqarraq. Deuteronomju 13. Vers 1. Kull mor ngħidilkom qisu li tagħmluh, iżżidu xejn miegħu, naqsu xejn minnu. Jekk iqum f'nofskom xi profeta jew ħallim joħlom ġifieri. U jgħidlek li jagħtik sinjali jew għaġeb. U mbagħad isseħħ. Din hija naqa tal-biża'. U mbagħad isseħħ. Is-sinjali li dak li jkun qallek da huwa profeta fals. Ħallim fals, ħallim joħlom. Fals. Imma l-kelma li qallek isseħħ. U s-sinjal jew li għaġeb li jkun wieħed u qallek ħammorru wara Alla toħra. U lemma mhux il-Ġesu wkoll jemnu li għandhom Alla ieħor. Ġwanni 10 x-xitan ma jiġix ħlif biex ikisser, ifarrak, joqtol, jisraq. Jekk dan huwa l-frott ta' ħajtek u tal-Ministeru li nfiq, kun naf. Skont Proverbi kapitlu 6. Għannejlek kelma jibsa. Alla jobborri. Mux jabborri xinti damel da, jobborri lilek. Tafu l-Bibja tgħidek. He hates those who bring division between brothers. Not he hates what they do, he hates them. Mela. Pastor, kemmi kelma jibsa di. Din hija kelma ta' ħelsin. Ħan iċċelebraw jum il-ħelsin illum. Il-profeta tal-Alla Tony għama Aromi għalli hawn nies li anka lilu stess jafu li huwa raġel tal-Alla, profeta tal-Alla bil-provi. Profeziji li qal għax waħda militar bil-profeta kux vera u għajek li profezijiet jew seħħux jew le. Sewwa, ċertu profezija jieħdu żmien, mhux bil-fors l-għada sewwa. Imma fejn jgħidulu, imma l-kelma profetika li qalt li jew qalli hija aktar ola mill-Bibja hux. Il-profeta profeta Aram beda jgħid iżlaleb mie. U jina raddejtu miegħu gu. Ma xejn ġdid għax dawn l-affarijiet ġieli smajdu. U jissejħu Kristjani. Tal-born again. Morru fit-tieni Tessalonkin issa. Taf xejtu il-komplementa dik iskrittura? Alla permetta dan biex jarbilkom qalbkom biex jarek intom qalbkom mhux vera għal-mulej. U ħanejlek x'ħajjejlek l-ewwel ħaġa li ħajjejlek il-mulej. Humble yourself. U milja ruħek dik l-ewwel ħaġa li ma ħajjejlek il-mulej. Humble yourself. Jiena nitħassarhom ċertu nies, meta jaħduha kontra tiegħi, meta ngħidilhom xejn il-Bibja. You're wasting your blessed time. I don't mind. Thank you for your attention, but you're wasting your time. Illum jiena
quddiem Malta u Għawdex ngħidilkom li jiena kontabbli għal dak li nippritka u dak li ngħix. Nista' nagħmel żbalji bħalkom u nindem bħalkom u Alla jaħfilli bħal ma jaħfillilkom. Sewwa, imma jekk inkompli f'dak li huwa żball u ħażin wara li jiena ġejt imwissi over and over again. U għad attent għax jgħid l-Iskrittura għal tista' tiġi inti f'pożizzjoni fejn Alla jarħik biex tibda temmen l-ispirtu ta' gideb. Alla fit-Testament il-ġdid dak jagħmlu. Ħaj. Tieni Tessaloniki 2. Il-ħażina tiġi bil-qawwa vers 9. Tax-xitan. Il-ħażina tiġi bil-qawwa tax-xitan. Jekk hemm profesiji tal-Ispiritu Santu, hemm profesiji diaboliċi. Għadna kif rajnija Deuteronomju. Għadna kif rajnija fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Il-profesija qarbilhom ħatara li waħda minnhom ġej minn Alla, jekk ġej mill-bniedem jew ġej mid-demonju. Issa jkun ġej mill-bniedem, xiġifieri. Għax jiena nafek li kun ngħidlek xi ħaġa li diġà naf. U inti tgħid Alla jbirek kif jaf da. Għax kellemtu fuq it-telefon, si qabel. Nifhem? Min kollox jiġri, għadif. Da affarijiet jiġri, da. Da affarijiet jiġri, aħna umani, da aħna. Imma għalhekk dar-raġel li kellna impressjonani għax jiena matlu assolutament xejn. U minn widni għandu widna mqar biex jisma'. Morru please isimgħu. Anzi, kien hemm mument għalli tgħidli xejn. Kien mument għalli tgħidli xejn. Le, għax inkella jekk ngħidlu jiena lilu qed niħhandikapjah. Għax qed ninfluwenzaħ. Issa mhux għax ma tkunx tajba, imma m'hemmx id-dilka talla fuqha, fimt? Just a nice word of encouragement, which is good, imma nothing supernatural. Ġieli għamil tajjena, ġieli sifirt, meta nsifer, ngħidulhom tgħiduli xejn. Tgħidli xejn. Ħalli jekk jitkellem Alla minn fommi dak il-bniedem dik il-mara tkun taf li Alla tkellem, għax inkella ma dax il-passer Alla. Jew qallu, ma jkun qalli xejn. Amen. Inti tkun integru. Tkun integru jekk innifsek. Vers 9, il-ħażina tiġi bil-qawwa tax-xitan. U jagħmel kull xorta ta' mirakli u sinjali u weġubijiet folots. Mirakli u weġubijiet imma folots. Rajna Ħeżekija kapitlu 2? Sewwa Zakkarija, skużawni, kapitlu 10, vers 2. Araw fit-Testament il-ġdid issa. U jinqeda b'kull xorta ta' u ħażen fuq dawk li huma kundannati għal erda għax ma ħabbewx u ma laqgħux il-verità biex isalvaw. X'ma ħabbewx? Il-verità. X'in il-verità? Persuna Ġesu. X'in il-verità? Ikkonsagram u qaddishom fil-verità. Il-kelma tiegħek hija l-verità. Ġwanni 17. Ġesu. Għalhekk Alla qed jibatilhom kontrihom qawwa qarrieqa biex jemmnu l-gideb. My God Almighty have mercy. Jalla fl-imħabba kbira tremenda immensa tiegħek mulej. Nies li madwar Malta għandhom bżonn jisimgħu dal-messaġġ, please jisimgħu. Torx ħares lejja tiffansjani u ma timmassjanejx, mhux dik l-importanti. Jiena niffansjani u dak biżejjed. L-importanti inti li tisma' xi tgħid l-Ispirtu t'Alla. U għarblu. Jekk taqbadni f'gidba, ejja kellimni u għajni, ħalli ma neqpax hemm. Ħalli bekk dawk kollha li ma jemnux il-verità imma joġobhom il-ħażen ikunu kondannati. Waħda mill-affarijiet li inti għandek titlob u l-jum, id-lum mulej tħallinix niġi mqarraq. Tħallinix niġi mqarraq. Tolbok Lord every day. Pray this every day, in the morning, in the evening, whenever you want. Lord, deliver me from deception. Għax Ġesu qal lid-disċipli tiegħu, many in the last days will be deceived. Id-disċipli tiegħu Ġesu qal ħafna mill-poplu tiegħi stess ħajkunu mqarrqa. U għaliex? Point 1. X'ma żammilx mal-kelma. Okay? Punt 4.
Għaliex ħafna jitqarqu? Għaliex kont marru ġakbu kapitlu wieħed, ma le. Ġakbu wieħed. Vers 21-22. Hawnhekk fejn il-Kristjani, qed iwissi l-Kristjani li ma jitqarqux. Neħħu għalhekk minn fuqkom kull ma hu mniġġes u kull fdal ta' ħażen. U ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma mħawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Kunu intom dawk li jagħmlu l-kelma Mattew 7. Vers 24-27. Mhux biss ismagħha, tagħmilha. Mhux biss tisimgħuha, imma wkoll li tagħmluha. U hekk jekk intom tisimgħuha ma tagħmluhiex, tkunu qed tqarqu bikom infuskom. U x-xitan ma jkun qed jagħmel l-ebda xogħol, qed tagħmlu intu waħdek qed tagħmel good job. Għax jekk xi ħadd jisma' l-kelma u ma jagħmelix, ikun bħal bniedem li jara f'mera f'wiċċ il-wiċċ li bih twilet. Jara lilu nnifsu jitlaq u malajr jinsa kif kien. Meta inti tisma' kelma bħal di faċli terġa' tmur lura riħa u tinsija. U għala twissi l-Knisja tiegħu. Jien rrid nitkellem fuq il-ġustifikazzjoni llejla biex inkomplu fuq tal-in. Imma fl-ispirtu tiegħi għalli da. Imma għalli di. Għajdilhom biex ma jitqarqux, biex ma jkunx imqarqa. Għax faċli tibda tibni ħajtek fuq bniedem, fuq karizma, fuq don, fuq profesiji. Jiena nemmen fil-profesiji, nemmen fil-ħil profetiku, nemmen fil-viżjonijiet profetiċi u fil-ħolm profetiku. Imma wkoll hawn ħafna ħolm patetiku. Tħabbet tgerfi xhom ġew għidnej. U għod attenta xi xitan jaf biżejjed, jafek biżejjed u jaf xi trid tisma' biex jibnilek u jneffaħlek l-ego tiegħek. Mbagħad kemm tkun diffiċli? Immaġina, mela inti bnejt dar u f'daqqa waħda l-periti ġejlek isma' din mhix qiegħda mibnija fuq pedamenti tajba da. Titwaqqa kollox. Mhux biss il-flus, l-umiljazzjoni li inti ħajkollok iġġarraf. Għalhekk darba kien hemm ħu prezzjuż. Kellu ħolma, kellu kelma mill-mulej. Għalli pastor għax il-mulej għalli ejn il-tali Murejnu, għetlu qalbi, Murejnu ma jfissix muri b'da knisja da. Murejnu, ejlu l-verità, wissih. Għetlu għandhom wissik, għetlu għan wissik bimħabba. Għetlu għet tiġi zvijal. Għetlu ħadġarra fid-dar tijak. Ma semax. Xi xarru nofs xarri wara ġajnet għajt miegħu, għetlu brother, bdew il-din jekk kim sejħa knisja. Għetlu brother, ngħidlek illum. B'awtorità għala il-knisja li bdejt. Li bija knisja ġejja, grupp. Għalqu, għax ħatitlef kollux. Ħanejdilkom aħwa, fuq natu glorja l-Alla. Jekk jiena nkellmek kelma minn Alla lilek, jaqbilek tismaħħa. Samelent. Għetlu ħana jek xajġrilek, għetlu ħad kisser darek. Inqas minn sena, telqitu l-mara. ħaditlu tfal, u l-lum jgħat fl-ebda ministeru, għax iġġarraf kollox. U l-kopja l-oħra biħniena fuq ħajta. They survived. U kienu mwissa. Jekk jien vera mimawta dan il-pajjiż, bil-tajab u l-ħażin kollu tiegħi, jien moqgħodu attenti meta jitkellem taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu u l-kalma tal-Alla, mhux Gordon biss qed jitkellem ikklasa. Jekk jien vera mimawt ħmar minn Alla midluk bil-Ispirtu tal-Alla għall-glorja tal-Alla biss mhux għall-krittu tal-bniedem. U jiena u xi ħadd bħali jew xi ħadd li huwa bniedem vera tal-Alla. U titkellma ta' twissija, jibqa' l-aktar bil-għażil. Għax ma jkunx il-bniedem jgħalmek, ikun Alla tkellmek. Nisma' kun omli. Imma ħafna imma dak mhux just Gordon min jaħseb li hu. Okay, no worries. Ma tantx nagħti twissijiet daqshekk ħorox, imma ħanejdlek what I prophesied came to pass.
Kemmu kwiet il-lejla. Jekk kien x'jiswi dak inti tmur tibni xi ministeru għax trid l-attenzjoni u għax nefħulek rasek biex inti taf li dak li qed tiżra bħalissa tidher ħelu u sabiħ u għad iġawġbulek. Imma t-tiġrif ġej 100%. U għabli meta jiġi, jkun biex jisalva l-ek ruħi. This is God's kingdom, eh? Not kindergarten. Amen? Morru storja. Mela, għaliex jitqarqu nies, għaliex wabsu rashom, jispiċċaw jirrebellaw kontra talim san. Kalim san. Inti jgħidli, intom li intom ġenituri. Jekk inti għandek iben u bint li inti tħobb, rabbejtom u ħabbejtom. U f'daqqa waħda xi ħadd jiġi jgħidilhom xi ħaġa biex jispoljaħħomlok. Jirravinhom. Inti l-libnek il-libintek tibissija. Imma dak tex kemm qalli affarijiet sbieħ għax inti tikkoreġini, għax inti titiżżommni, għax inti timmanipulani, għax inti tikkontrollani. Okay, no worries. U inti taf li t-tifel tiegħek jew bintek ħaj dispjaċija. Bħalma ġili rajt, bħalma ġili wessejt, irġiel u nisa. Għot attent, għax din ir-relazzjoni għandek ħafna red lights fuqha. Ma nħobba pastor. Nħobbu pastor. Għalissa tħobbu dibżax. Bħalma kelli ħabib tiegħi ġewwa Rejma. Rejma, iskola tant prestiġjuża madwar id-dinja Rejma. Ministeri kbar ħarġu minn Rejma, jien għandi l-privileġġ ngħid ħirx minn hemm, grazzi Ġesu. Amen. ħabib tiegħi kien fjammanar evanġelist. Qabad waħda fi Kleċur iżżewwiġha. Għedlu brother, taġġel. Għalli pastor, għalli brother, dak ismu ma konċ għaddi pastor. Għalli brother, għalli I love her. Għedlu be careful, because you're gonna become a statistic. You're gonna become another statistic. Be careful. Iżżewġu wara Kleċur. F'ribellioni, għax il-Knisja Rejma ma nżewwiġkomx wara Kleċur. Bħalma jiena ma nżewwiġkomx wara Kleċur. Sawa, titgħaddi mill-inqas 6 xhur fil-Knisja u tkununkom sena mill-inqas toħorġu fl-imkien. U tgħaddu minn ruxma ta' testijiet u ċertu ruxma ta' primary counseling. Qasa dit sena, iddivorġjaw. U llum il-ġurnata laqas għadu Kristjan. Kien fjamma nar jirbaħ l-erwieħ għal Kristu. Għaliex? Għax il-supervja l-gburija. Għax il-bnida merid xi ħaġa u wara ma tmux tgħid li le, jew mhux issa. All right. No problem. Ħatiħu dak li trid issa. Imma ġej żmien li ħajkollok tieħu dak li ma tridx ikun. Moħħogien. Xejdu la di? Supervja, gburija, ribellioni tinten. Enta tejlin ribellus. Teġ kemm inti umli. Le umli ħafna. Dal-waqt nibda ndarrak kemm inti umli. Ok? Tidnejlek x'nemmen jien. Jiena nemmen. Li jekk jiena l-pastor tiegħi għax huwa l-pastor tiegħu missier spiritwali u l-apostlu Talla li Alla poġġa f'ħajti li rabbini u jgħidli smibni, tagħmilx dik. Ma jiena nħoss li għandi nagħmilha. Rarismu, qed ngħidilkom rarismu. Ngħidlu ma nħoss li għandi nagħmilha. Ngħidli inti għalissa tagħmilx isma' minni. Naf li jħobbni, naf li ġi. Okay. Ma xħana mela, mulej, inti jitkellem, ngħidlek rarismu, da ġifieri minn 100 waħda 1 out of 100. Sewwa. All right. Taf x'għamilt jiena. Pożizzjonajt ruħi quddiem Alla, nuri li għandna illa lejn kapaċi nkun umli. Kapaċi ngħid, okay, sir.
U Alla l-ewwel kien ħajtini 10 u għax kontum li sottomettejt wara ta' 100. Because he was testing my heart. Because it's easy to preach about humility and not do it. Bħalma qal il-profeta tal-Alla. If you're in a hurry, x'qal, għax insejx kif qal eżatt. When you're in a hurry to do something, it ends up in horror. When you're in a hurry, it ends up in a horror. Waħda darba qalt li pastor, dal-waqt ġej Ġesu, irrid nagħmlu dal-ministeru. Nifhem iż-żelu ta' iż-żelu nifhmu x'ina żelus. Ma semax minni xorta. Kemm għaddiet minn żmien diffiċli? Kbir diffiċli. Iġġarra fiż-żwieġ tagħha. Bulida bil-ministeru tagħha u bil-fidi tagħha. Kriżi kbira. Kriżi. Għamlet xhur laqqas it-taf b'Ġesu. U balla. Be careful. Jiena m'iniex pastor mikri. Oh no. Think what you want. Ma m'iniex mikri. M'iniex infallibli, ma m'iniex mikri. Hallelujah. Thank you, Jesus. ħanaqraw storja. Naf li tidu iktar? Go, all right. Prosit, grazzi Ġesu. Wara kollox għadha man iskola. Għadha man tkom skola, ejja, come on. Hallelujah. Naqra lejla bufem, ejja, come on. Tafu xejn l-iskrittura l-ewwel Samuel kapitlu 15 vers 23. Il-Bibja tgħidlek id-dnub tar-rebellioni huwa bħal seħer. Jiġifieri il-mument li tirrebella ħanilek xi ġrilek. Il-moment li tirrebella. Alla tgħidlek l-ewwel Samuel 15-23. Ent ma tibqax tara l-istess. Spiritu ta' seħer witchcraft jiġi fuqek. U kollox tibda tara mis-seħer. Qed titħaq bija? Sawa damel, halleluja. Halleluja. Le vera, ma ta' bissetek jgħidlek. Il-moment li inti tagħmel xi ħaġa b'ribellioni, daqshekk il-bisnuċċali differenti issa. That's it. M'intix ħaddeq tara l-istess. Morru f'passaġġ ta' Tieni Kroniċi 18. Tieni Kroniċi, Second Chronicles. 18. Din hija skrittura potenti immens. U infatti wieħed miktar l-ikbar passaġġi favoriti tiegħi fit-Testament il-Qadim. Però urejtkom bħalu fit-Testament il-ġdid, fit-Tieni Tessalonikin kapitlu 2. Mela jizvijaw u jiġu mqarqa minħabba number 1 ma jibbażawx ħajthom fuq Ġesu fuq il-kelma tiegħu. Fuq Ġesu, ma jisirx Ġesu. It-tieni ma jibżnux fuq il-kelma ta' Kristu, il-kelma tal-Alla. It-tielet jibdew ifittxu vuċijiet, profeziji, ħolm u jibdew jibbażaw fuqhom minn fuq il-kelma. Number 4 jispiċċaw jaqgħu taħt spiritu ta' seħer u witchcraft, jibdew jemnu l-gideb tagħhom stess, jikkonvinċu li huma qegħdin fis-sewwa meta qegħdin fil-ħażen u qegħdin żvijati. Tieni Kroniki kapitlu 18, vers 18. Morru waqraħ kollu dal-passaġġ. Mela ħajdilkom x'inhu l-istorja. Dak kien hemm is-Sultan ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Ġuda kienu ġejjin kontra gwerra kbira. Sewwa u Alla ma ridux imur għall-gwerra.
Għaliex ovvjament kienu f'diżobbedjenza wkoll lejn Alla li mhux l-ewwel darba Iżrael, sfortunatament, imma tiċċassax li Iżrael, il-Knisja l-isdejs. Sewwa, u dak iż-żmien speċjalment kienu jindew b'ħafna profeti. Mhux wieħed turrun. Infatti anke fl-Iskrittura titkellem fuq l-iskola tal-profeti. U ġabu l-profeti kollha quddiem is-sultan u kollha bdew jipprofetizzaw l-istess. U xaħat, u r-re, nsejt minnhom jekk hux ta' Iżrael u ta' Ġuda, nsejt. Għandu kun ta' Ġuda. Għallhom, m'għandekx profeta hawnhekk wieħed jgħid x'in il-kelma tal-mulej, dawk kollha tgħidu l-istess ħaġa. Għallu hemm u jekk għallhom ma daqgħet ma jipprofetizza li xi ħaġa pożittiva. Ġifieri qatt ma jgħidlix dak li rrid nisma' dak il-kliem eżatt. Da ma jipprofetizzax xi jrid nisma' jien. U tattent meta xi profeta jgħidlek, ovvjament jista' juża biex jinkoraġġik u jgħidlek dak li għandek bżonn tisma'. Sewwa. Imma 400 profeta kien hemm. Amen. Kollha mbagħad ġabu lil Mikajja li jiena semmejt il-libni għalih, Mikajas. Għamiżilt l-wesse biex nagħmlu Spanjolito. Sewwa. Mikajja. U għallu inta ħad ipprofetizza l-re, għallu iwa, għallu ma jiena żgur, I love the scripture, li jiena ħanejdlek biss dak li nisma' mill-mulej u x'ektar. U għallu jekk inti tmur, għallu l-armata kollha ħatmut. Int ħatmut u int ħad iġi lura u jispiċċok fil-diżastru pratikament. Għallu qed tara daqat ma jgħidli xejn pożittiv. Għallu ma l-amur. Għallu jekk il-kelma li jgħidlek jiena mhix minn Alla ma tiġi lura qtluni. Għallu ma m'intix ħad iġi lura. Nżid. Mbagħad il-Bibja tgħidlek, għana qaraw di. Vers 18. Mela, imma l-profeta qal isimgħu il-kelma tal-mulej, jirrajt li l-mulej bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu. Fis-sema hemm kort, xejdu la kort, orti. Kontu tafu li hemm fis-sema hemm orti? Fatti aħna mmorru quddiem il-mħallef ġust, tistakar dik il-mara li marret quddiem il-mħallef ġust? Jien rajt li l-mulej bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu u l-eżerċiti kollha tas-sema qegħdin fuq il-lemin u fuq ix-xalluk tiegħu. U qal il-mulej, min se jqarraq Baħab? Is-sultan ta' Iżrael biex jitlaw jibqa' mejjed f'Ramot Gilead. U min wieġeb mod u min wieġeb ieħor, mbagħad ħareġ spirtu u ppreżenta ruħu quddiem il-mulej u qallu jien imqarraq bih u l-mulej saqsih biex. U dak wieġeb jiena noħroġ u nkun l-ispirtu tal-gida fuq fomm il-profeti tiegħu kollha. U wieġeb int qarraq bih u tirbaħ żgur. Muru għamelek. U issara l-mulej qiegħed l-ispirtu tal-gida fuq mdaw kollha profeti tiegħek il-mulej għataħħa li jibatlek id-deni. Għaliex batlu d-deni? Għaliex kien rebellux. Għax ma rridx jisma' l-verità. Rid jisma' xi ħadd li jaraslu widnejh. Allura ma mhux ġust il-mulej, dak inti atterajtu, mhux Alla xalla, inti atterajtu l-ispirtu ta' gideb. Inti atterajtu dak l-ispirtu, għax inti ġejt inwissi. Inti taf xejn il-kelma tal-Alla. Hemm ordni f'Alla, fil-salna tal-Alla. Alla mhux taż-żuffjett u ġġib skandlu quddiem pajjiż. U ġġib skandlu quddiem dinja u tagħmel ereżiet u ħmerijiet u tgħid Alla għalej. Allura l-oħrajn li qalulek il-kontra dak minn qallhom. Alla wkoll. Mela li Alla tisma'. Daw huma affarijiet li tkellem il-profeta tal-Alla miegħi. Li qalli, hemm ħafna Kristjani li jagħmlu hekk. Inkluż f'Malta, by the way. U m'hemmx biżgħet Alla. Ok? Issa morru fil-ewwel Timotju 4. U ħan nispiċċaw b'di. L-ewwel Timotju 4.
L-Ispiritu Santu jgħid ċar li fl-aħħar ta' żmien xi wħud jitbedu mill-fidi, mela daw kienu fil-fidi, Kristjani. U jagħtu widden għal spirti qarrieqa u għal talim ta' xjaten. Kristjani li jitbedu mill-verità għax jibdew jagħtu widden għal talim ta' xjaten u qarrieq. Dawn jisfaw Mqarrqa minn nies giddieba. Ħa ngħidilkom xi ħaġa u xi wħud mhux ħajħdu pjaċir dal ngħid. Imma l-problema jagħtijak mhux tiegħi. Parti li fis-saltna tal-lem ordni, tħallix raġel mara jizvijak u dan ir-raġel m'għandux kontabilità l-ħadd fuqu. M'għandux covering spiritwali, tifhem l-affarijiet kif joperaw fis-saltna biex inti tifhem di. Jiena nitaxxaq meta xi ħadd jgħidli missieri spiritwali, ommi spirituali, meta jiena nitaxxa meta xi ħadd jiena għax jiena ġejt ordnat u ġejt mibgħut. Wow, praise God. These people understand order. I love that because we serve the God of order. L-ewwel Korintin 14:33. Alla mhux Alla ta' konfużjoni, ma Alla ta' ordini. Għalhekk ċertu Kristjani jiżvijaw u jibqgħu mingħajr knisja u mingħajr xirka għax minn għalihom li Alla kellimhom. U minn għalihom li Alla jrid ibiddel il-Bibja għalihom. Biex imbagħad xi wħud jiġu jgħidulek x'għandek inti tagħmel. Jiġu jgħidu lili x'għandi nagħmel hekk jogħġbok. Ma jimportax ta'. Imma ma naħsibx li inti tikkwalifika biex jiġi tgħidli x'għandi nagħmel meta inti qiegħed bla knisja u bla pastor u bla spiritual covering. Mulej, fejja il-knisja tiegħek. Dawn jisfaw Mqarrqa minn nies giddiba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom bħal dawk. Samma jafhem. It-tieni Timotju issa, kapitlu 4. Nitlobkom bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin fisem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. X'għandha il-kelma? X'għandha il-kelma kulħadd jgħidha. Insisti f'waqtu u barra minn waqtu dan lill-Pastor Timothy qed jgħidha. ċanfar, widdeb u wissi hija l-preaching tal-lejla. Bis-sabar kollu bit-talim għax qed jiġi żmien li aħna qegħdin fih. Meta għat-talim tajjeb tal-kelma ma jibqalhomx sabar, anzi widdejhom jikluhom. Għad jiġbru madwarhom qabda mal-min skont ma jixtiequ jisimgħu. U jwarbu widnejhom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrejjef. Tajjeb hekk, biżżejjed hekk. Qgħod attent, oħt, qgħod attent, brother, għax il-persuna jew il-persuni li int minn għalik qed tipproteġik, jew qed jipproteġik, jew qed tipproteġik, jew qed jipproteġuk. Taf x'qed jiġrilek? They are setting you up for a big fall. Taf min jipproteġini li apparti Kristu dejjem u l-kelma tal-la dej? Jina inti tista' tiġi protett minn issa sakemm Alla seħlek biex tkun miegħu. Apparti li ovvjament l-ovvju li jkollok relazzjoni ma' Ġesu, il-kelma. Din qiegħda fil-kelma, din hija prinċipju tal-kelma skont fid-dawl tat-Testament ġdid. Jekk le, armi. Armi len. ħalli ma tiġi żvijat u mqarraq. Ġesu ma qalx ftit ħajġu mqarqa, il-maġġoranza. Forsi inti mqarraq, jekk taħseb li jiena mqarraq urrini fej, u jekk inti tikkonvinċini bil-Bibja li jiena mqarraq, nindem qudiemek. M'għandix problema, m'iniex daqshekk gburi, fatti ma naħseb li jiena bju gburi ġej għax nisma' lil kulħadd.
Ma jimportax. Ejjem baxxu rasna, anzi għajn umu bil-wifqa, nitolbu. Il-talba tiegħi u tiegħek għamela bħal di, itlob miegħi warajja. Illum issi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Mulej, minn qalbi nitolbok. Kun inti tassew is-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Ipproteġġini mill-ispirtu ta' Erbgħa. F'kwalinkwa suġġett, kulur jew kuntest li jista' jiġi. Ġesu, inti triq il-ħajja u l-verità. La tħallinix niġi mqarraq mulej. Nitolbok mulej. U nitolbok illum minn qalbi. Għatini qalb li tħobb is-sewwa. Tħobb it-talim tal-kelma tiegħek. Tħobb dak li huwa sot u sikur. Give me, Lord, a teachable heart. It matters not who says it, as long as it is the truth of your word. That's it. Għallimni nħobb il-kulħadd, il-proxmu, il-ħuti, imma wkoll fakkarni li ma npoġġi l-ħadd fuq l-ebda pedestal, ħlif lilek Ġesu u l-kelma qaddiġa tiegħek. Fi żmien li aħna tnejxu mulej Ġesu. Proteġġini, proteġġi qalbi, moħħi, ħsibijieti. Għallimni noqgħod attent x'nisma' u lil min nisma'. Spiritu Santu, Spiritu tal-verità, Spiritu tal-revelazzjoni. Ftaħ li għajnejja fejn jiena żbaljat. Fejn jien żvijat urini, mulej. La tħallinix inkun gburi u superfli minix kapaċi nirċievi correction bimħabba, mulej. Ġesu. Mulej tiegħi u wala tiegħi. Illum niddikjara minn fommi li Ġesu Kristu għal-mulej. Tassew għal-mulej. Tassew għal-re u s-sit ta' ħajti. U ħajti għatijak mulej. Lilek missi għaddis kull glorja u tifħi. Min qalbi l-lum nirinunċja kull spiritu ta' gburija, supervia. I renounce these spirits in Jesus' name. I renounce hate for my brothers and sisters. I renounce lies. I renounce deception. I renounce false teaching of any kind. In the mighty name of Jesus. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Amen. Grazie tal-li bqajtu miegħi llum naqra domna llum. Grazie Ġesu. Please xerjaw dal-messaġġ ma' xi aħwa mor xerjaw fuq il-Facebook. Xerjaw, please xerjaw. Pija narawkom għada għal Passover table. Ejjew hawnhekk ma' seba' kulħadd ikun hawn. Il-paċi magħkom, il-mulej jipproteġikom u jżomm idejh fuqkom f'isem Ġesu Kristu. Amen. Barkit! Hallelujah!